Provajt minn kollox biex nilħek fil-ħin imma qatt ma nsibek u kemm il-darba jien ngħidlek li nrid inkun qribek għax xi kultant jiena naħseb li jent tkun qed tevitani ma tridx tarani id-dawl jibqa' jnemmem u jien naħseb fik tajt jissabi u nibda nintema li inti stajt tkun miegħi illum. Milux rajt loħtok qed tixtri x-xatt u saqsejta għali għaltli li issa inti xtajt il-post dalwaqt ser tiżewweġ u dak il-ħin nitkellem jien ma flaħx għaliex għadni nħobbok id-dawl jibqa' jnemmem u jien naħseb fik tajt jissobik u nibda ninteba li inti stajt tkun miegħi illum. La da